naħwa. Niftakar darba kien hemm mara om żasuwa u kellha tarbija. Niftakar darba qalt li fader ġew qalt li meta billejl ma nkunx nista' norqod, taf x'nagħmel. Qalt li nqum immur ħdejn is-sodda tat-tarbija tiegħi, ħdejn il-kott u noqgħod nittawlilha. Noqgħod nitpaxxa nara. Għax inħossa li hija laxqa ta' qalbi. U għalhekk ma narax il-lejla d-dej għax ħajnejja u moħħi ikunu fija. L-aħwa jekk din l-om żagħżugħa. Issib il-laxqa tagħha fit-tarbija tagħha. Kemm aktar il-missier tagħna tas-sema kif se nisimgħu fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd tal-Mogħdija tal-Mulej. Kemm aktar il-missier tagħna tas-sema jsib il-għaxqa tiegħu f'ibnu l-Ażiż, għax wara kollox l-uliet huma il-mimmi ta' għajnej il-ġenituri, huma l-għaxqa ta' qalbu. Imma llum l-aħbar it-tajba hija li Alla wkoll jista' jsib fina l-għaxqa tiegħu. Kif? Dan jgħidulna San Pawl fl-ittra tiegħu lil Titu meta jgħidlu li aħna għandna inwarbu kull xorta ta' ħażen u l-ġibdiet mhux sewwa tagħna. Meta nagħmlu hekk, allura tassew il-mulej isib il-ħaxqa tiegħu fina. U jkompli għajt San Pawl fl-ittra tiegħu lil Titu li aħna għandna ngħixu bir-razna, għandna nagħmlu dak li hu ġust u li nagħmlu ħwejjeġ ta' tieba. Mela għanna ikonna ir-razna, il-self-control, nitalmu nikkontrollaw l-innanfusna, għanna ikonna sens kbir ta' ġustizzja. Il-mulej fil-beatitudijiet jgħid imberkin dawk li huma bilaċ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebba. Imma wkoll il-mulej kun iridna li aħna nkunu nies ta' tieba f'kelm waħda li nuru ħlewwa ma' kulħadd, nadru, inhennu. Ikonna ħafna sabar, ħafna paċenzja ma' kulħadd. Hekk biss inkunu nistgħu tassew nissejħu uliet il-mulej u tassew il-missier isib il-għaxqa fina meta ngħixu skont il-qalb tiegħu. Dan huwa l-faraġġ li jitkellem dwaru l-profeta Eżaija. L-ewwel żewġ kelmiet illum li sejrin nisimgħu f'dan il-ħadd huma farġu farġu lill-poplu tiegħu. Dan huwa l-faraġġ meta jiena wintom nagħmlu s-sewwa. Qalbna timtela b'dak il-faraġġ li Alla biss jista' jagħtina u jagħtih biss lil dawk li jimxu sewwa, li jimxu bir-rasna, bil-ġustizzja u bit-tieba. Tislijiet mill-kunvent tagħna tal-Kapuċċini tal-Kalkara. Paċi u ġid. Saħħiet.